Jum il-Missier u jum ta' ċelebrazzjoni li jmur lura s-sena 1508, tradizzjoni li tikkumplimenta jum l-om li kien ċelebrat ftit tal-ġimgħat ilu. Jum li però ma jġix ċelebrat fl-istess ġurnata madwar id-dinja kollha għaliex huma ħafna l-pajjiżi fosthom l-Italja li ċelebraw jum il-Missier fit-19 ta' Marzu fil-festa ta' San Giuseppe. Dan fil-waqt li l-maġġoranza assoluta tad-dinja tiċċelebra dan il-jum li jonora l-missirijiet u jfakkar l-importanza tal-missirijiet fis-soċjetà fit-tielet ħadd ta' Ġunju. Interessanti il-fatt li dawn iċ-ċelebrazzjonijiet f'Malta ġew introdotti minn Franz Said li kien jippreżenta programmi ta' tfal fuq ir-radju. L-ewwel darba li dan il-jum kien insemmi f'pajjiżna ikun f'Ġunju tal-1977. Fil-Palazz ta' San Anton fl-okkażjoni ta' Jum il-Missier saret qudiesa li għalija attenda l-eċċellenza tiegħu il-President ta' Malta George Vella flimkien mas-Sinjura Vella. Il-qudiesa tmexxiet mill-Kappillan tal-Palazz tal-President Dun George Manjon. Fl-omelija tiegħu Dun George tkellem dwar it-Trinità Qaddisa, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu, fejn stqar li dan il-Misteru huwa wieħed ta' għaqda ta' mħabba fi tliet persuni li aħna ngħixu fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Dun George tkellem dwar l-importanza tal-Missier fil-familja fejn anke refera għal San Giuseppe li kien persuna importanti bħala Missier putattiv ta' Ġesu. Il-Kappillan tal-Palazz tal-President semma wkoll l-importanza tal-familja u l-rwol tal-Missier fiha f'dak li għandu x'jaqsam tagħlim tal-fidi lejn l-ulied. Tagħlim li jasal ukoll mill-esperjenza ta' kuljum. Dun George tkellem ukoll dwar l-importanza li nduru lejn l-Ispirtu Santu biex jgħinna nieħdu l-aħjar deċiżjonijiet anke f'mumenti koroħ fil-ħajja tagħna.